Inselmikom. Lin um, li nqata d-dawl ta' d-djar kolla ta' Malta għawdex, miħi xaħġa sabiħa li wieħed jistajt li xaħat kien iħat jistenna, jidġru dal-affarijiet għax l-incidenti jiġru, pero wieħed għandu jivadijom. U il-pajis irrit li kollu investiment adekwat dik li jgħal-enerġija

għal temporanjament għal dak il tal-elettriku. Xejn xejn, wieħed għet jirrealizza kemmu importanti fil-dinja tal-lum, kwall inkwattivita tal-ħajja tana t-dependi min dan tip ta' enerġija. u we għet u għatajjeb li investi sew f'dan ir rigward Niġu koll għal diskussjoni joħra li t dak li għu kompens. Jista dan il-kompens u xinu jikumpens għal dak li kun? Risposta hija le, għal raġuni illi jiddependi mill ċirkostanzi ta' dak il-żmien, ta' meta t-sariq li linja ta' ajru, illi wieħed it-tellef jew għal raġunijiet illi linja ma tirx wieħed t appuntament, għem wieħed illi wasal forsi ftit tart għal li kellu jmur, em min tellef funeral, għem minn t u dak kif jistajkun għatt t kumpensat għal dik it-telfa. U l-istess sa la dawl ċirkostanzi huma differenti. U l meta jidna ta' kumpensi, jgħal kustjoni ta' direzzjoni, kustjoni ta' prinċipju, illi għawnek u għalek il-gvern, sa' jbiddel din direzzjoni billi jgħati kumpenzaj, u għaveru minnu, pero dawn il-mot il-li jinti it-tati, najdu għahna u ġima ta' dawl, ta' enerġija, l-dik il-familja, tkun it-tammetti, it li li kienem nuqqas li ma kellix x sir Għallit it-tati dak il-kumpens. Mux biex t-patti kompletament kemm minn telef fil-friġ jew liħor jew l oħra Imma it-tati sinjal direzzjoni ġdida iva meta jkunem tort għandek tammetiħ għal volja kien incident u tkun iħat t-kumpensa l-dik il-familja li għalne għas ta' dan il-ġest minna tal-gvern. Ni u un